Fil-qorti beda jinstema' każ partikolari ħafna illi fih raġel qed ikun mixli li mar jixtri minn ħanut tal-merċa f'Santa Venera u offra lil sit il-ħanut biex ikollu x'jaqsam ma' martu sabiex iħallas xirja ta' 6 euro. Dan għaliex insista li ma kellux flus biex iħallas dik ix-xirja. Ir-raġel akkużat bil-każ ta' 8 ta' Deċembru li għadda jismu Temistokil Zattart ta' 46 sena. U tressaq il-qorti quddiem il-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit fejn ħareġ illi Zattart mar jixtri minn ħanut tal-merċa flimkien ma' mara li qal li kienet martu. Il-kont kien ta' madwar 6 euro. Iżda r-raġel qal li ma kellux biżżejjed flus fuqu u għalhekk offra lil din il-mara assess bħala flus. Sit il-ħanut irrifjuta, iżda ftit wara l-akkużat reġa' tfaċċa fil-ħanut ma' mara oħra li qal li kienet isbaħ minn ta' qabilha. Għal darb'oħra, ir-raġel reġa' offra lil din il-mara assess bħala ħlas għal fliexkun whisky. Bis-sit tal-ħanut jerġa' jirrifjuta għat-tieni darba. Aktar tard fil-għaxija, l-akkużat reġa' tfaċċa fl-istess ħanut fejn beda jgħeddet lis-sit b'dik li kienet tidher qisha arma tan-nar u rnexxielu jieħu l-cash register li fiha kien hemm 500 euro u ħarab minn fuq il-post. Għat-tard qed iwieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Bl-avukat tiegħu jgħid li r-raġel qed jgħix f'ċirkostanzi jibsa minħabba li martu kienet ilha snin marida filwaqt li hu għandu l-vizzju ta' droga. Il-prosekuzzjoni immexxija mill-ispettur Lajden Żammit spjegat illi l-akkużat ikkopera bi sħiħ mal-pulizija u indikalhom ukoll il-post eżatt fejn ħalla l-cash register li seraq.